Ship to shore, answer my call. Send me a signal, a beacon to bring me home. Madwar 20% ta' żejt li jiġi trasportat bil-baħar jgħaddi minn Mediterran. U stmat li b'kollox fil-Kanal ta' Malta bejn Malta u Sqalija jgħaddu ma' 350 miljun tunnellata ta' żejt mhux maħdum u prodotti raffinati. Għalhekk it-taqsima tal-oċjanografija fiżika fl-Università ta' Malta daħal għal proġett ta' installazzjoni ta' żewġ radars. Wieħed f'Tabarkat fix-Xajra f'Malta u ieħor fil-Qortin fix-Xara Għawdex li se jingħaqdu ma' radar ieħor li se jiġi installat fi Sqalija. Dawn ir-radars jiffunzjonaw flimkien fuq frekwenza speċjali ta' 13 MHz. Il-prinċipju hu li jitfgħu enerġija elettromagnetika fuq il-baħar. Din imbagħad tiġi imxerda mill-mewġ u b'sinjal li jintbagħat lura li jgħidulu double shift jiġi kalkulat il-qis tal-kurrent. L-informazzjoni miġbura se sservi sabiex tassisti lill entitajiet responsabbli f'każ ta' intervent ta' tixrid ta' żejt, tfittix u salvataġġ u maniġjar aħjar ta' trasport marittimu. Dan il-proġett huwa iffinanzjat parzjalment mill-Unjoni Ewropea fl-ambitu tal-Programm Operazzjonali Italja-Malta 2007-2013. Il-proġett se jkun jiswa kważi €1.5 miljun.